Norman, l-20 kampjonat mirbuħ minn Valletta, passoltu, karru tal-players fidej. Xie involvi biex jisiri karru tal-players? Ifimni, aħna najdu ħana għanatmu l-karru, un batni għod, rritkelmu bejnietna, u kħuħad dak nikun nirvinta għek, namlu għek, ġvi jinvolvi ħafna xol. Għax dan għasab iktarat involva xol, xie minna tlet ġemat. Ġemat li sirna napoli ħana champions, tlet ġemat naħmu għu dal-karru. Jinvolvi ħafna xol. Plasek jinvolvi anke nis, għaw nis kolla distatajt minn jizbu, minn jiweldja, minn jamelittaw, minn jiksi. Kolla nistajbin, ġviri jitħol għawek, mi demġi, għamelik, għamelik. Ġviri dan għal-azma għruġi daw. U daw għu ċertu nismunom, għasumma mil-bel. Għasumma direttanti tal-futbol, imma il-bel. Għasumma kullħat għara. Tu għat-titlu tal-karru ta' din is-sena? Dis-sena, vintajna, limuzin. Limuzin ja, xaġa reċ. U d-deġidajnija. Għabdu jfaslu. Somma, biex nerdik, vintajnija li forsi jessa trawa fil-filmat. Ġit veru, limuzin. Muħluqa fl-għoli biex. Fimni, l-unku karru se jkun ġol bil. Grazzjament u għal n-nis kolla li kienu għawek. Baċin semmi għet li għet li għet. Imma sibna su 25 roli għadmu kolla. Għalek n-ringrazzjom minn qalbi għaxħol li għamlu għawek. Ringrazzja l-President, il-Kubitat, u s-sebbin għawek.